qablu ma' Ikarus, il-karatru mil-mitoloġija griga li minkejja l-pariri ta' missieru, ola aktar mill-li suppost tant li sħana ta' xemx iddewiblu x-xema li bija jkunu mwaħlin il-ġwienaħ u jispiċċa jereq fil-bar. Wieħed mill-opinjonisti li dejjem iddefenda u poġġa fuq l-ogħla pedestal lil-Joseph Muscat, Martin Scicluna, issa qed iqabbel il-Prim Ministru ma' karatru li sfaxxa. Martin Scicluna qal li d-deċiżjoni ta' Muscat li jibqa' Prim Ministru sa Jannar hija inaċċettabbli u li huwa fl-interess nazzjonali li l-Kabinett Laburista jgħid lil Joseph Muscat li għandu jitla' issa. F'artiklu pubblikat fuq il-Ġurnal Times of Malta, Martin Scicluna jagħti żewġ raġunijiet prinċipali għal dan. L-ewwel li rispett lejn standards etiċi ta' gvern huwa dak li jagħti s-sinsla lid-demokrazija. Muscat, jgħid Scicluna, tilef kull kredibilità u aktar ma jtawwal milli jitlaq aktar qed issir ħsara reparabbli lill-integrità tal-Kostituzzjoni, lir-reputazzjoni ta' pajjiżna u lill-gvern innifsu u lill-Parlament. Aktar minn hekk, Scicluna jasal jgħid lill-kriżi kostituzzjonali li nħolqot taqa' biss u unikament fuq spallejn Muscat u li huwa accountable għaliha. It-tieni raġuni li jagħti l-opinjonista hija li l-proċess biex jintażel mexxej ġdid m'għandux xi ħowis żmien u li fi kliem Scicluna il-makinarju tal-gvern mhux se jieqaf mingħajr Muscat fit-tmun. Martin Scicluna jkompli jgħid li jkun għaqli li Muscat jaraf immedjatament li dan it-taħwit ħolqu u li aktar ma jdum biex jitlaq aktar se jkabru. U li minkejja 6 snin ta' suċċess ekonomiku, Panama Gate, l-iskandlu ta' 17 Black u l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kisru r-reputazzjoni tal-amministrazzjoni mexxija minnu u għamlu ħafna ħsara lil pajjiżna.